klim ta' sodisfazzjon minn fom Marlin Mitzi li reġet kienet f'data bi' responsabilta li ti' rappresenta li l-poplu fil-Parlament Ewropew. Ma' għan Marlin Mitzi saħet li setkun tkun et taħdem fil-interess ta' Malta. Jina diġa għandi sena, immek, kis sena u rejt xnissa għamil jina, blu milta kolla, li għak li għamil ta' mitu b'integrita, b'serjeta, b'rispet li pajizi, b'lejalta kbira li l-prinċipi u naħseb l elettorat il-lum fizen. Marlin Mitzi qalet li setkun qed taħdem fl-istess oqsma li ħadmet fjom is-sena li għaddiet, b'mod partikolari fil-qasam tal-immigrazzjoni. Ovvijament, jakin għalaw għaffari ġodda t-tkun sensittiva bizzejed biex t Però Pero primarjament, jina kondi ġabdiet naħdem ħafna fuq il-problema tal immigrazzjoni d tina jina paroli ridu azzjoni u disa n insisti fuq għajina. S-kelmetu dwar il-ħtijġa li t iktar attenzjoni li l-assam tal-edukazzjoni u biex t-inele sfida fil-ħol inta xol Il-problema tal-ħol inta xol li għal-qalbi ħafna, importanti ħafna specialment nazzaza, li huma il-prezent u l-futur l importanza tal-edukazzjoni, tal-skills mismatch biex dukunu ċerti illi dak li dakli graduaw, dak li trenjaw, jisibu xoħla datat, u jina u kol kullħat jaff Animal Lover u għandi għalbu koll Animal Welfare. U għammek jina san mill ħjar biex għunem fondi għatta posta għall-Animal uh, Welfare li bħalissa memx.